Il-Kummissarju Angelo Gaffa huwa ostaklu għal kors tal-ġustizzja e kif il-korp spiċċa paralizzat minn kummissarju li l-uffiċjali tiegħu mhux qed iħallihom jaħdmu, kummissarju li qed jipproteġi biss lil klikka tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Dan kien il-messaġġ li wassal il-President tal-Għaqda Repubblika Robert Aquilina meta l-ħamis filgħodu ndirizza konferenza tal-aħbarijiet li saret quddiem id-depo fil-Furjana fejn fakkar kif sal-lum għad hemm persuni li għadhom ma affaċċjawx ġustizzja. Fil-korp tal-Pulizija kien hemm deċiżjoni illi żewġ persuni ma jitresqux il-qorti minkejja illi ġie ordnat li jitresqu mill-maġistrat inkwirenti fir-rigward tal-Bank Pilatus. F'dan ir-rigward jiena żvelajt illi mhux biss kien hemm deċiżjoni li ma jitresqux, iżda kien hemm deċiżjoni illi sseħħ cover-up. Jiġifieri illi l-ewwel ġie deċiż illi dawn il-persuni ma jitresqux, illi ma tiġux obduta l-ordni tal-maġistrat inkwirenti, imbagħad sar sforzi intern fil-korp tal-Pulizija sabiex jinstabu skużi biex jiġġustifikaw dik id-deċiżjoni oxxena. Robert Aquilina qal li mhux talli ħadd minn dawn il-persuni għadu ma affaċċja ġustizzja tal-li Angelo Gaffa għadu ma ħa ebda passi fil-konfront tagħhom. Kummissarju li fi kliem il-President tal-Għaqda Repubblika ġab ruħu ta' fatatu qed jaħrab mill-pubbliku u mill-ġurnalisti. Kummissarju li flimkien mal-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg kienu kompliċi f'cover-up. Aquilina fakkar li l-Kummissarju Angelo Gaffa qal biss li rigward dan il-cover-up se jkun qed jagħti spjegazzjoni fil-qorti f'seduta li se ssir fil-magħluq. Robert Aquilina insista li dan kollu juri kemm Gaffa huwa l-ikbar teddida biex il-ġustizzja tkun tista' tieħu il-kors tagħha. Angelo Gaffa huwa ta' ostaklu għal kors tal-ġustizzja f'pajjiżna u jiena nemmen u l-Organizzazzjoni Repubblika temmen illi hu għandu iwarrab u jħalli fidejn uffiċjali oħra tal-korp illi għandhom il-ħila u għandhom ir-rieda illi imexxu b'integrità. Repubblika qalet li Angelo Gaffa maħa ebda azzjoni fuq numru ta' skandli fosthom tal-Panama Papers, tal-Electrogas 17 Black, li Wind Farms tal-Montenegro u anke dwar l-akbar skandlu tal-beħ ta' 3 sptarijiet lil Vitals u Stewart. Robert Aquilina għadda messaġġ ċar lil Angelo Gaffa fejn appellalu sabiex jirrikonoxxi li falla bħala kummissarju tal-Pulizija. Falla mill-weda li kien għamel meta daħal fil-kariga li mhu se jħares lejn wiċċ ħadd u għalhekk quddiem dan kollu il-pożizzjoni tiegħu m'għadix waħda tennibbli.